Il-ġurnal The Times kellha tammetti li artiklu dwar is-siġar li pubblikati stess nhar is-Sibt li għadda kien żball. Dan l-artiklu qal li nofs is-siġar imħawla minn grupp ambjentali bl-isem ta' The Grow 10 Trees Project kienu se jinqalgħu. Fil-fatt, fil-ħarġa ta' 2 filgħodu f'paġna 3, The Times kellha tammetti illi mhux hekk se jiġri. The project will not be doing that, intqal fid-dikjarazzjoni tat-Times, bl-editur tal-ġurnal jiskuża ruħu mal-qarrejja għall-informazzjoni skorretta. L-artiklu oriġinali kien inqabad mill-medja tal-Partit Nazzjonalista li tul il-jum tas-Sibt għamlet festa bih bilan li tużaħ biex aktar nies jattendu l-protesta tal-ħadd kontra il-proġett tas-Central Link. Fil-fatt, meta mistoqsi dwar l-impatt li s-Central Link jista' jħalli għas-siġar taż-żona, il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Burge reġa' tenna li dan il-proġett mhux talli se jaqta' s-siġar ta' żnuber tat-Triq tar-Rabat, iżda se jiżraq siġar maturi oħra biex jieħdu post dawk li mietu u tqaċtu tul is-snin. Intużaw siġar illi se nkunu qegħdin nipproteġu ħajbqgħu hemmhekk, biddilna l-pjanti darba 2-3 sabiex dawk jibqgħu hemmhekk, anzi ser jiżdiedu 125 oħra siġar ta' żnuber maturi bir-responsabilità li jibqgħu jissaqew għall-ewwel 5 snin mill-kuntrattu sabiex jagħmlu tajjeb għal dawk is-siġar li jien l-ewwel wieħed, anzi l-unika wieħed, mort nara fil-maltempata ta' frar meta tqaċtu. Ovvjament tqaċtu b'mod naturali, ma dawk iridu nħawluhom, iridu nirreplacjawhom. Mistoqsi dwar il-pjan tal-Gvern għal sistema ta' trasport tal-massa fakkar li s-servizz ta' trasport pubbliku qed iġorr numru ta' passiġġieri rekord fil-waqt li sostna illi kull żagħżugħ u żagħżugħa qed jagħmlu użu minnu bla ħlas. B'reazzjoni għal proposti għal bini ta' metro taħt l-art qal li l-istudji jinsabu għaddejjin iżda dawn jieħdu l-ħin għaliex iridu jieħdu in konsiderazzjoni diversi fatturi bħall-impatt ambjentali, ekonomiku u soċjali. Fakkar li sabiex proġett bħal dan jitlesta hemm bżonn l-20 ta' snin u jekk f'dan il-perjodu ma jsir xejn, it-traffiku f'pajjiżna jistaġna. Fatt li kien ikkonfermah ukoll ġurnalist ta' Net News f'servizz li kien kiteb 5 snin ilu. Ġurnalist li nserta kien preżenti wkoll waqt il-mistoqsijiet. Inti tista' tasal fil-Pjazza tal-Mosta, fil-Pjazza tan-Naxxar u tinżel fil-metro 25 sena oħra, 20 sena oħra. Illi n-nies illi kif qal il-kollega Mamo fis-servizz tiegħu ta' 5 snin ilu li esperjenzaw nofsija hemmhekk wifqin ħattart ma jistgħux jistennew 25 sena oħra le. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.